Il-Partit Nazzjonalista sejjaħ Kunsill Ġenerali li se jinżamm bejn l-10 u 17 ta' Lulju. Dan il-Kunsill qed jinżamm issa wara li kien post fix-xhur li għaddew minħabba restrizzjonijiet relatati mal-pandemija tal-COVID-19 fuq attivitajiet pubbliċi. Net News ħal kummenti ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Demek li spjeganna se jiġri fil-Kunsill Ġenerali li jiġi fit-tmiemu fi 17 ta' Lulju. Dan huwa l-Kunsill li minnu jkunu eletti 18 il-persuna li jirrappreżentaw il-Kunsill Ġenerali għal fuq l-eżekuttiv tal-partit. U l-partit adotta sistema biex jassigura l-egwaljanza bis-serjetà. Jiġifieri aħna jkollna listi separati li minnhom irdu jkunu eletti 6 irġiel, 6 nisa, 4 żgħażagħ u 2 li jirrappreżentaw ir-reġjun ta' Għawdex. Il-pjan tagħna huwa li niftħu l-Kunsill Ġenerali tagħna ġewwa Għawdex anki minħabba l-importanza politika kbira li dan il-partit jagħti lil Għawdex. Jalaq ġimgħa wara dejjem qed nużaw is-sibt fil-għaxija kif minħabba temp ġewwa Malta, ġewwa l-Belt Valletta, u bejn dawn iż-żewġ sessjonijiet tal-ftuħ u l-għeluq, apparti li jkollok dik il-votazzjoni li semmejtlek u magħha hemm ukoll il-votazzjoni għal President tal-Kunsill Ġenerali, inti ser ikollok sessjoni għal numru ta' emendi għall-istatut li ħassejna meħtieġa fix-xhur li għaddew biex ikunu diskussi mill-kunsilliera u ser ikun hemm ukoll sessjoni importanti ta' Q&A, jiġifieri l-kunsilliera jagħmlu li ma' domandi li ma' kummenti jixtiequ jesprimu ruhom bl-ikbar libertà flimkien mal-kap tal-partit li mbagħad iwieġeb jagħti l-kummenti tiegħu. Dawk il-membri tal-Kunsill Ġenerali li jridu jikkontestaw fl-elezzjonijiet interni jistgħu jiġbru u jissottomettu nomini mingħand is-Segretarjat Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista sa 3-6 ta' Lulju f'nofsinhar. Bejn id-data tal-ftuħ u tal-għeluq tal-Kunsill Ġenerali se jkun hemm sezzjoni biex ikunu kkunsidrati diversi emendi għall-istatut imresqa mill-Kumitat Eżekuttiv, laqgħat diskussjoni politika u l-elezzjoni ta' rappreżentanti mill-Kunsill Ġenerali għal fuq il-Kumitat Eżekuttiv. Bekk ikun inala il-proċess ta' tiġdid tal-istess Kumitat Eżekuttiv. Kemm fl-ewwel sezzjoni kif ukoll fl-aħħar sezzjoni tal-Kunsill Ġenerali ikun hemm diskorsi mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Demek u mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech.